Is-Soċjetà Filarmonika Banda Pinto ta' San Sebastian u l-Banda Viktorja tan-Naxxar isieħbu flimkien biex joffru esperjenza ġdida lil bandisti tagħhom. Huma se jieħdu sehem f'sitt workshops differenti skont it-tip ta' strument li jdoqqu u se jkunu mħarġa minn mużiċisti professjonali. L-assistent surmas tal-Banda Viktorja, Christine Dimek, spjegat li dawn il-bandisti mhux dejjem kienu malma minn nies li jispeċjalizzaw fi strument partikolari. Għalhekk se jieħdu sehem numru ta' mużiċisti li jiffurmaw parti mill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. Prattikament samna l-istrumenti tal-banda f'sitt gruppi u ħajkonna workshop għal kull grupp tutors professjonali, għallima professjonali u mużiċisti professjonali. Kunu tiddiskutu l-istudenti kunu jistgħu jdoqqu, jistgħu jiddiskutu teknika it-tieb mod kif tista' iddoq aħjar ma' tutors u ma' sħabhom li ħajkunu qegħdin jattendu wkoll jipparteċipaw f'dawn il-workshops. Min barra dawn il-workshops, l-istudenti se jingħataw tarif dwar l-etika u kif wieħed għandu jġib ruħu ma' bandisti li ġejjin minn soċjetajiet mużikali differenti. Dawn id-daħtidiet se jkunu possibbli għal appoġġ min-naħa tal-Aġenzija Żgħażagħ. Team building activity in ġenerali ħatkun indirizzata minn youth worker Sara Karwana, imbagħad fejn jidħol etika u professjonalità u atteġġament korrett li għandna nsibu fil-bandisti u mużiċisti li jkunu jdoqqu flimkien tiġi indirizzata mis-Sur Mark Gawċi. Il-Presidenti taż-żewġ każini urew is-sodisfazzjon tagħhom għal dan il-ftehim u ħeġġew biex aktar banet jagħmlu dan it-tip ta' xogħol ħalli l-kultura mużikali f'Malta tkompli tissaħħaħ.